Il-Partit Nazzjonalista kien għadu u ser jibqa' tarka tal-Awċin. Dan kien is-sentiment ewlieni li ħareġ mid-diskorsi ta' tliet kelliema li tkellmu fl-attività li saret mill-Partit Nazzjonalista fejn silem Għawdex. Beppe Gallia, kandidat ġdid tal-Partit Nazzjonalista fuq Għawdex, tkellem fuq il-bżonn ta' politika serja imħadma minn gvern ġdid nazzjonalista li tfejja il-mentalità fqira li adotta Partit Laburista fil-gvern fl-aħħar 12 sena bi-skandli u bl-ħriżrijiet kontinwi kilba bla rasan għal poter b'detriment għal poplu Malti u Għawċi. Il-Partit Nazzjonalista għandu jkun il-partit li jerġa' jieħu lil pajjiż fil-post li jixraqlu. Jien għamilt il-pass biex nirrappreżentakom. Il-Partit Nazzjonalista lest, jiena lest, sħabi ffukati. U flimkien ma' qudin nistgħu nagħmluha. Jonqos issa d-determinazzjoni tagħkom biex nagħmlu Għawdex futur aħjar. Gallia tkellem ukoll dwar il-ħidma kontinwa tal-Partit Nazzjonalista li qed tiġi riflessa fil-miżuri l-ġodda għall-familji, fejn ippropona aktar lif għall-ġenituri, aktar test credits għall-kumpaniji u aktar inċentivi biex jiġi żgurat bilanċ aħjar bejn ix-xogħol u l-ħajja tal-familji. Minnaħa tiegħu Chris Said, Shadow Minister u deputat tal-Partit Nazzjonalista, sosta li l-Partit Laburista fil-Gvern ġob li l-pajjiż nafsa li pit-toroq u għal darb'oħra l-poplu qed idur fuq il-Partit Nazzjonalista sabiex jirranġa s-sitwazzjoni. Said qal ukoll kif fi kważi 12 sena saru biss ftit xogħlijiet ta' infrastruttura. U fejn jitlu l-problemi ta' Għawdex li kollha nafu x'inhuma l-infrastruttura, nuqqas ta' investiment, l-overpopulation, l-għoli tal-ħajja, it-traffiku, nuqqas ta' parkeċ. Tista' tibqa' semmi li jitkellmu fuqhom l-Għawċin? Min ħoloqhom? Ħoloqhom Gvern Laburista. Min jista' jsolvihom? Dal-problemi ma jistax jsolvihom min ħoloqhom, imma jista' jsolvihom biss Gvern Nazzjonalista immexxi minn Prim Ministru Bernard Grech. Said tkellem kif Partit Nazzjonalista fil-Gvern ġab fondi Ewropej għal xogħlijiet ta' infrastruttura f'Għawdex filwaqt li introduċa 3 vapuri ġodda li għenu l-konnettività. Min-naħa l-oħra Gvern Laburista ma' xejn fejn tidħol konnettività apparti li ġab vapur second hand. Bekk hu appella lill-Għawċin sabiex mill-ġdid ikomplu jafdaw il-Partit Nazzjonalista. Ix-Shadow Minister u Deputat Nazzjonalista Alex Borg tkellem kif l-elezzjoni ġenerali li jmiss il-Partit Nazzjonalista ser ikun fuq quddiem biex iġib l-investiment meħtieġ f'Għawdex. Borg tkellem fuq it-turiżmu, settur importanti għal Għawdex, bil-Gvern Laburista jispiċċa iktar mitluf fi skandli fih dan il-Ministeru milli kif se jressaq turiżmu ta' kwalità lejn pajjiżna. Madankollu Alex Borg insista li l-Partit Nazzjonalista ser jibqa' tarka l-Għawċin u jekk jiġi fdat ser iwettaq bidliet importanti sabiex il-Gżira Għawċija tinħeles mill-kriżijiet li ħoloq dan il-Gvern. It-target tiegħi illi nara li dal-kandidati kollha narhom fil-Parlament. Għaliex dawn ħaqhom ikunu fil-Parlament magħna. U jekk ikunu fil-Parlament magħna, ikun ifisser li l-Partit Nazzjonalista rebaħ il-maġġoranza ġew Għawdex. U hekk ħanamel, ħanaħdem magħhom id-fit biex nara li Għawdex verament ikun id-dar naturali tal-Partit Nazzjonalista. Desiree Grech, Net News.